George De Gabriele ta' 55 sena mill-Kalkara ngħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġie mixli li fit-30 ta' Diċembru wara argument fix-xajra fuq proprjetà mikrija lill-oħtu ipprova joqtolha billi saqal fuqha imma ma laqatiex għal ftit u li kkaġuna ġrieħi ħfief fuq membru ieħor żgħir tal-familja tagħha. L-imputat kien akkużat ukoll b'teddid u li għamel ħsara fil-proprjetà tal-allegat vittmi. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet fosthom li firma flassa tal-pulizija 3 darbiet fil-ġimgħa ma jsifirx u li jżomm il-bogħod mill-allegat vittmi. L-akkużat ġie ordnat li ma jistax joħroġ mir-residenza tiegħu bejn il-11 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu. Għall-akkużat deru l-avukati Iġmael Bsajla u Maxine Gatt. Netri Bonello ta' 45 sena riċediva li għandha problema ta' droga u li hija magħrufa mal-pulizija weħlet 3 snin u nofs ħabs mill-qorti tal-appell wara li fis-7 ta' April li għadda wara nofsinhar flimkien ma' persuna oħra serqet xi deheb u ġojelli minn dar ta' anzjana fl-Imsida. Fil-qorti ingħad li l-każ seħħ fl-eqqel tal-imxija tal-COVID-19 meta l-akkużata u persuna oħra marru jħabtu għand l-anzjana għalula li kienu jagħmlu parti minn servizz li joffri kura lill-anzjani u li kienu marru għandha sabiex jaraw jekk kellix bżonn xi għajnuna. Is-serqa lil din l-anzjana ma kienx l-ewwel waħda li wettqet Bonello. Fil-fatt il-qorti tal-maġistrati kienet tagħta sentenza ta' 30 xahar ħabs wara li din ammettiet li wettqet 5 serqiet fuq 5 anzjani oħra differenti. Il-mara li kienet takkumpanja lil Bonello waqt dawn is-serqiet lill-anzjani ma ammettietx l-akkużi kontriha. L-Ispettur Jonathan Ransley mexxa l-istħarriġ tal-Pulizija fuq dawn il-każijiet ta' serq.